ċifri dwar l-ammont ta' immigranti li ddaħlu f'Malta fl-aħħar xhur huma konservattivi ferm bl-ammont ta' wasliet effettivament huwa ferm ikbar minn dak rappurtat mill-aġenziji tal-aħbarijiet. Sissa kien maħsub li sa mill-bidu tas-sena l-hawn daħlu iktar minn 860 immigrant f'pajjiżna. Madankollu dan l-istazzjon jista' jikkonferma li din iċ-ċifra hija ferm inqas mill-ammont li realment iddaħlu f'Malta. Dan għaliex dan l-ammont jinkludi biss in-numru ta' immigranti li salvaw jew indunaw bihom laqdiet mhux governattivi li operaw bastimenti ta' tiftix u salvataġġ fil-Mediterran. Apparti dawn jidher li hemm mijiet oħra li ddaħlu f'Malta wara ħidmiet tal-Forzi Armati ta' Malta. Madankollu l-awtoritajiet Maltin qed iżommu f'ommhom sieket dwar dawn il-każi kollha. Fil-fatt, sa tlieta filgħodu kienu diġà ddaħlu 106 immigranti ieħor huma twasslu f'Xatt it-Tiber permezz tal-Patrol Boat P52. Anke f'dan il-każ ħarġet l-ebda stqarrija. Iżda t-total ta' immigranti li waslu mill-bidu tas-sena u dawk biss li nafu bihom ilaħħaq 860. Sorsi tagħna fih dan il-Forzi Armati ta' Malta stqarrew li s-soldati Maltin qed iwettqu ħidma wara l-oħra tant li salvaw kważi 200 persuna fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, immigranti li ħadd ma tkellem dwarhom. Fil-fatt, kontrarju għal dak li kien isir fil-passat, l-Gvern Malta u lanqas il-Forzi Armati ta' Malta huma joħorġu stqarrijiet biex jaġġornaw lil poplu dwar id-dħul tal-immigranti f'pajjiżna. Sadattant fl-aħħar sigħat dajsa b'97 persuna abbord daħlet fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' pajjiżna wara li l-immigranti abbord ikkuntattjaw lill-laqda mhux governattiva Alarm Phone. Skont il-laqda l-Forzi Armati ta' Malta ġew avżati b'din id-dajsa u ntalbu jwettqu ħidma ta' salvataġġ. Madankollu jidher li fl-aħħar sigħat intilef il-kuntatt ma' dawn l-immigranti u mhux magħruf x'sar minnhom. Sar magħruf ukoll il-bastiment Ocean Viking salva 84 immigranti ieħor.